ipaxxu lajn tal-pubbliku b'mod speċjali d-dilettanti. Dawn id-diversi tipi ta' ħut jinsabu eżabiti fi klabb tal-Għaqda tat-Trobbija tal-Ħut il-Fgura. Il-wirja hija appuntament annwali li l-Għaqda ilha torganizza sa mill-1970. Għandna madwar 200 eżabit. Ħut li jibda minn 10 mm, ħut żgħir ħafna, però għandna ħut kbir bħal koj u anke xi tilapja li jilħqu kważi il-30 cm. Wieħed mill-attrazzjonijiet ewlenin hija l-piranja. Piranja kulħadd jaf x'inhi għax ġieli rajna anke xi filmati fuq it-television u hekk u hawnhekk ħajara wa ħajja. Attrazzjoni oħra huma dawk li ngħidulhom il-community tanks. Dawn huma tankijiet illi narmawhom aħna il-membri bħalli kieku qegħdin ġon natura. Ġifieri nġibu l-gravel, il-ramel, il-skuk. It-teżorri tal-Għaqda tat-Trobbija tal-Ħut Martin Vassallo għalli din hija l-unika għaqda f'Malta li tirrappreżenta dilettanti tal-ħut topikali u l-wirja annwali kull ma jmur qed iżżid fil-popolarità. Hawnhekk hija tielet sena li qed nagħmluha ġewwa triq is-Summiena il-Fgura, wieħed jista' jara wkoll dawk li ngħidulhom breeders tank. Dawn huma tankijiet fejn il-membri jġibu l-frieħ tagħhom. Jiġifieri jkunu tfaqsu hawn Malta, kibru u nkunu qed norhom biex anke aħna nippromovu il-breeding jiġifieri barra l-wieħed iżomm il-ħuta ukoll ikattar il-ħuta. Il-wirja se tibqa' miftuħa sal-ħadd 13 Ottubru.